Fil-11 ta' Lulju 2012 fis-7:16 minuta ta' filgħaxija Richard Kakija Caruana kien bagħat email lil dak iż-żmien il-Kummissarju John Dalli. F'din l-email Kakija Caruana qal lil John Dalli kif għandu jitkellem meta jitlaq quddiem l-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista bħala wieħed mix-xhieda ta' Jeffrey Pulicino Orlando biex jissostanzja l-akkużi tiegħu. F'dan iż-żmien Pulicino Orlando kienet jitlob lill-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista biex ikeċċi lil Kakija Caruana filwaqt li akkużah b'kollużjoni mal-amministrazzjoni Laburista tal-1996 u l-1998. Fi storja bl-isem meta RCC rid lil Dalli jżeblaħ lil JPO, il-Gazzetta llum irrappurtat kif John Dalli maċċettax li jilgħab parti minn din il-logħba ta' Kakija Caruana. Tant li ftit minuti wara li batlu l-email u għadlon kwieġeb lil Kakija Caruana u qallu li ser jara jekk id-dettalji tal-akkużi illi kienu qed isiru kienu x'jaqblu mal-esperjenzi tiegħu. Imbagħad jiddeċiedi x'passi ser jieħu. F'din l-email John Dalli tkellem dwar il-weġġat tiegħu u kif għal snin sħaħ safa vittma ta' diversi attakki, inkluż mill-Partit Nazzjonalista. Qallu iffaċċjajt rapporti foloz, attakki personali u umiljazzjoni. Oriġinarjament fl-email li kien bagħat Kakija Caruana propona lil John Dalli kelma b'kelma ta' kif kellu jitkellem. Fosthom li Pulicino Orlando ma kienx jiddiskuta miegħu u wisqanqas kellu idea tal-akkużi li kienet jagħmel. Lil John Dalli Kakija Caruana qallu biex jgħid lilu jafu 31 sena fejn miegħu ħadem fuq diversi proġetti u qatt ma kellu indikazzjoni illi kolluda mal-Partit Laburista jew stati barranin. Qallu wkoll biex jgħid li huwa qatt ma xewwex l-inkwiet li mbagħad wassal għal diffikultajiet kbar illi kellu jiffaċċja il-Prim Ministru Lorenz Gonzi.